Waqt li d-deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern kien qed jikkritika l-kuntratt ta' procurement esklusiv li Vitals Global Healthcare tat lit Technoline u meta ħabbar ukoll li l-kumpanija Stewart se tkun qed tħoll dan il-ftehim, sit il-kumpanija Technoline Ivan Vassallo kienet jingħata żewġ kuntratti li jammontaw għal aktar minn 3 miljun euro għal tagħmir mediku fil-Pawla Hub mill-Ministeru ta' Fern stess. Dan kien żvelat mill-Gazzetta llum li komplet li l-istess Technoline inxtrat minn Ivan Vassallo fl-2016 meta l-Vitals selfitu aktar minn 5 miljun euro permezz ta' kumpanija privata oħra li hu sit tagħha wkoll. Dan ifisser li fil-waqt li l-Vitals iffinanzjat ix-xiri tal-kumpanija Technoline, din il-kumpanija issa qed titrebbaħ it-tenders ta' flejjes kbar magħmulin apposta biex jintrebħu minn Ivan Vassallo biss. Meta Konrad Mizzi kien il-Ministru tas-Saħħa, Vitals Global Healthcare kienet iffirmat kuntratt ta' procurement esklusiv ma' Technoline għax-xiri tat-tagħmir mediku fl-Isptar San Luqa, l-Isptar Keren Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan ifisser li l-kompetituri kollha li rridu jipprovdu xi tip ta' tagħmir mediku jew li rridu jipprovdu s-servizzi u l-prodotti tagħhom lil wieħed mit-tliet starijiet pubbliċi f'idejn il-Vitals, spiċċaw iridu jgħaddu minn taħt idejn it-Technoline minkejja li din kienet ukoll il-kompetitur tagħhom. Min-naħa tagħha Stewart Healthcare issa ċċarat li mhux se tkun qed twaqqa' l-kuntratt u l-ftehim ma' Technoline iżda biss li jsiru xi tibdiliet. Dan jistona ma' dak li qal il-Ministru attwali tas-Saħħa Chris Fern li ddikjara li ta' Stewart se jkunu qed iwaqqgħu il-kuntratt għal kollox.